L-aġla li bija l-gvern jissospendi l-avviżi legali li jkun ħareġ ma tawgurax tajjeb favur it-titjib tal-kondizzjonijiet tax-xogħol tal-impjegati. Iddikjara dan il-Forum Unions Maltin fi stqarrija wara li l-gvern ħareġ avviżi legali dwar is-suq tax-xogħol u sospendihom anqas minn ġimgħa wara kawża tal-kontroversja li nqalet. Kontroversja li saħansitra waslet biex it-tlieta il-GRTU, il-Kamra tal-Kummerċ, l-Industrija u l-Interpriża, l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem u l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti ħabbru li qed jirrifjutaw li jattendu għal laqat mal-Bord għal Relazzjonijiet Industrijali l-ERB sakemm din is-sitwazzjoni tiġi indirizzata. Kien dakinhar stess li l-Gvern issospenda l-avviżi legali li jemendaw fost l-oħrajn liġijiet dwar il-leave u l-payslips. Fi stqarrija tal-forum, iffirmata mill-President Marco Ponici u s-Segretarju Ġenerali Colin Gallia, jingħad li issa huwa mistenni li l-Gvern jaġixxi bl-istess nuqqas ta' dewmien meta l-unions trade unionistiċi joġġezzjonaw għal miżuri li jkunu ta' detriment għal kundizzjonijiet tax-xogħol tal-impjegati. Fost oħrajn jingħad kif fost il-wedijiet li saru mill-Gvern u għadhom ma daħlux fis-seħħ hemm dik li l-impjegati ikunu jistgħu jieħdu sick leave meta l-uliet ikunu morda. Il-U-turn tal-Gvern dwar dan l-avviż legali għajjem kontroversja kbira bil-Partit Nazzjonalista jgħid kif dan juri li l-Gvern ma konsultax mal-imsieħba soċjali u li dan huwa eżempju ta' nuqqas ta' diskussjoni serja fejn il-Gvern wera li ma jemminx fid-dialogu soċjali biex jitfasslu proposti konkreti u sostenibbli maqbula bejn ir-rappreżentanti ta' min iħaddem u ta' min jaħdem. Apparti l-unions ta' min iħaddem fost dawk li qalu li jaqblu ma' sospensjoni hemm il-Malta Employment Lawyers Association, il-MELA, assoċjazzjoni li tiġbor fih dan avukati fil-qasam tax-xogħol. Fi stqarrija il-MELA qalet li l-avviżi legali jiddaħħlu bil-moħbi mill-Gvern lejliet Santa Marija imma fuq kollox jikkawżaw diversi mistoqsijiet ta' natura legali li għandhom jiġu indirizzati qabel jiddaħħlu fis-seħħ. Ma jaqblux ma' sospensjoni kien hemm il-General Workers Union li fi stqarrija ddikjarat b'mod mill-iktar ċar li b'mod assolut ma taqbilx ma' sospensjoni tal-avviżi legali u l-Moviment Graffiti li fi stqarrija ċanfar lill-Gvern meta qal li dawn ir-regolamenti għandhom immedjatament jerġgħu jidħlu fis-seħħ.